Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Edward De Bono, stabilit fl-establishment nazzjonalista u avukat ewlieni ta' Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista, ma kien ħelu xejn ma' Franco De Bono meta kien qiegħed jipparteċipa fi programm fuq ir-Radju tal-Knisja. Edward De Bono indika li biex imur lura fil-Partit Nazzjonalista, Franco De Bono qed jitlob li jkun fid-diriġenza tal-partit. Però wieħed irid joqgħod attent ukoll illi ma tistax tinsa id-deċiżjoni li waqqgħu gvern li ħa Franco De Bono. Dawn id-dikjarazzjonijiet xejn ma niżlu tajjeb ma' Franco De Bono li minnu fih mar fil-programm biex iwieġbu. Edward De Bono għadu kif gideb fuq f'dan il-programm, jiena opinjonijiet naċċettom, nirrispettom, kulħadd għandu dritt tal-opinjoni kif għandi drittin, però gideb minix se naċċettaħ. Quddiem il-binja tal-RTK, One News saqsal il-Franco De Bono fost l-oħrajn dwar dak li qal Edward De Bono issib filgħodu. Jiġifieri li hu għamel xi kundizzjoni jew xewqa li jkun parti mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Xtaqt li kien hawnhekk ħalli ngħidlu uffiċċju li gideb fuqi. Jiena ħafna nazzjonalisti u tista' tarawh pubblikament anke survey li għamlu l-Newsbook stess, anke membri tal-eżekuttiv illi qed jgħidu isma' Franco De Bono għandu jipparteċipa fil-Partit Nazzjonalista. Franco De Bono qal li partit politiku mhux jgħetem biex ikisser in-nies u jikkundanna n-nies għal omorhom. U għal dan wara fil-bidu tal-ġimgħa ukoll iltaqa' mad-deputat nazzjonalista Alex Borg kif jixed ritratt fuq il-midja soċjali. Franco De Bono li tenna li dak il-post fuq Facebook ukoll kiseb aktar appoġġ minn nies milli kellha post oħra ta' Alex Borg mal-membru parlamentari Ewropew Roberta Metsola, qal li Edward De Bono mhux parti mid-diriġenza tal-Partit Nazzjonalista, iddiskrivih bħala parti minn grupp ta' nies li appoġġew lill-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni għal ħafna snin, b'referenza ċara għal fazzjoni tal-establishment. Dan jifforma parti minn klikka ristretta ta' nies li minħabba fihom ħafna nies jibżgħu jitwerru jersqu lil Partit Nazzjonalista. U telfa wara oħra tliet telfit elettorali qisu li daw laqas biss iridu jintebħu kemm huma liability kbira għall-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant Edward De Bono li qed imexxi l-istrateġija legali tal-kap tal-Oppożizzjoni, inkluż fejn attakka lill istituzzjonijiet, kien ikkuntattjat mit-Times biex jipprovdi messaġġ fuq il-midja soċjali minn Franco De Bono fejn jgħid li rid jidħol fil-Partit Nazzjonalista b'xi kundizzjoni. Minkejja dan kif irrapportat mit-Times hu m'għamilx dan u l-istess midja stqarret li anki fiċċet iżda ma sabet xejn li jissuġġerixxi dak li qal l-avukat ta' Bernard Grech.